speċi taħu differenti ta' kuluru daqs. Huwa dan li hemm jistenna lil daw kollha li tul din il-ġimgħa jażlu iżuru l-wirja tal-ħut fil-Vgura, imtella mill-laqda tat-trobbija tal-ħut. Din laqda twaqfet fl-1970 bla naħari sam il-konċepiment tagħha jibqa' dak li jiġi preservat il-passatemp tal-ħut. Wanjus l-erba filgħodu żar din il-wirja fejn hemmhekk seta' jassisti għal għexieren ta' tankijiet tal-ilma li fihom kienu jinkludu speċi differenti ta' ħut. Hemmhekk tkellimna ma' Martin Vassallo, il-President tal-laqda tat-trobbija tal-ħut. Huwa spjegalna kif ilu jiddiletta b'din il-passatemp sa minn età żgħira biex b'hekk għadu jinvolvi ruħu sal-ġurnata tal-lum. Bħalissa għandi kamra żgħira ġifieri rrabbi l-ħut jien għandi madwar 20 tank, imma l-iktar nħu pjaċir mhux mill-ħut biss, imma l-għaqda illi meta niġi hawnhekk jien ħansib membri oħrajn bħali dilettanti illi naqsam magħhom xi problemi jew esperjenzi. Dik hija l-isbaħ ħaġa aħna fil-fatt il-motto tal-laqda tagħna huwa aħjar delizzju milli vizzju. Vassallo spiega li l-wirja annwali tal-ħut qed tittella fit-triq is-summien fil-Vgura. Saħaq kif l-ispeċi differenti tal-ħut jinkludu dawk ġejjin mill-kontinenti bħall-Afrika u saħan sitra mill-Asja. Din il-wirja bdiet is-Sibt 17 ta' Settembru u ser tibqa' għaddejja sal-25 ta' Settembru. Nis-sena qed issir hawnhekk ġewwa triq is-summiena fil-Vgura u se tkun miftuħa sa nhar il-ħadd li ġej 25 ta' Settembru. Se niftħu fil-sibtu l-ħadd niftħu bejn id-9 ta' filgħodu u 8 ta' flgħaxija, ġifieri ma nagħlqux biex il-pubbliku jkollu ċans jiġu jżurna hawnhekk. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ li jattendi għal din il-wirja fil-waqt li kull min u interessat li jissieħeb membru fl-laqda ta' trobbija tal-ħut għandu jkellem lil-laqda permezz tal-paġna ta' Facebook.